Anthony Taljana ta' 30 sena mill-Ħamrun ġie kkundannat 3 snin ħabs wara l-instab ħati li fl-2009 b'mod involontarju qatel liċ-ċiklist James Clifford Micallef u li baqa' sejjer. L-inċident kien seħħ kmieni mas-sebħ fi triq il-kosta f'Baħar iċ-Ċaq waqt li Micallef kien qiegħed jitħarreġ għall-avveniment annwali tal-Life Cycle. Il-qorti ppreżeduta mill-Maġistrat Audrey Demicoli sabet lil Taljana ħati ta' 7 minn 8 akkużi fosthom li saq meta ma kienx f'kondizzjoni li jsuq minħabba xorb jew drogi. Qalet li s-sitwazzjoni aggravat ruħha meta rriżulta li wara li laqat lill-vittma Taljana li dakinhar kellu 21 sena baqa' sejjer biex iwassal lill-passiġġiera li kellu miegħu buġibba u wara mmar il-Ħamrun biex iħalli il-vettura fil-garaxx ta' missieru. Dan għamlu anke jekk kien konxju minn dak li kien għadu kif għamel hekk kif is-sieħba tiegħu qaltlu wkoll biex jieqaf għax laqat persuna u nkiser il-windscreen. Ir-riżulta li Taljana ħalla lill-missieru jieħu responsabilità l-involviment fl-inċident u telaq minn fuq il-post meta ġew imwaqfa mill-pulizija fejn la wieġeb il-mobile u lanqas fetaħ il-bib lill-pulizija. Huwa nstab ħati wkoll li fl-ewwel ta' Diċembru ta' sentejn qabel b'nuqqas ta' ħsieb u traskuraġni ikkaġuna ferita ta' natura gravi fuq Rachel Dingley Attard u li dakinhar anke saq b'mod eċċessiv u negliġenti. Taljana instab ħati wkoll li kien irriċediv b'sentenza tal-qorti tas-16 ta' April tal-2009. Taljana kellu wkoll il-liċenzja tas-sewqan sospiża l-sena. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-assistent kummissarju Kevin Farrugia li dak iż-żmien tal-inċident kien spettur.